Nsellmilkom bib-tiegħi tal-Kamra Sportiva qiegħed hawnhekk sabiex nagħti r-reazzjoni tiegħi għall partita Manchester United kontra Everton, partita illi l-United irnexxinna nirfu bl-iskor ta' 2-0. Wara t-telfa ta' Newcastle kont qed li l-unika soluzzjoni tal-United hija li jridu kien hemm bżonn qawwi illi nieħdu 6 punti minn dawn iż-żewġ partiti li kienu ġejjin, jiġifieri kontra l-Brentford kif ukoll kontra l-Everton. U infatti nexxielna nagħmlu dan li meta dejt ħadd 6 punti minn 6 żgur illi ma nistgħux ingergru għax arġajna sibna ruħna mal-ewwel erba' fil-klassifika, ġifieri wara l-logħba tal-Everton u wara r-riżultati ta' nhar is-Sibt li ntlabu l-partiti. United qegħdin ir-raba' post, 3 punti fuq Tottenham, logħba inqas minn Tottenham ukoll u level on points ma' Newcastle tielet post li wkoll irnexxielhom jerbħu lil Brentford bl-iskor ta' 2-1. Ġifieri from going forward għamilna pass ieħor il-qudiem sabiex inkunu nistgħu nerbħu u nilħqu it-tragward tagħna li nkunu mal-ewwel erba' fl-aħħar tal-istaġun. Naħseb illi xorta waħda fadal ħafna xogħol xi jsir, ġifieri definitely li fadlilna ħafna sabiex inkunu nistgħu nassiguraw ruħna mill-raba' post għaliex hemm chasing back l-iktar perikolużi huma għalkemm mhumiex konsistenti wkoll huma Tottenham fl-opinjoni tiegħi, jiġifieri rabbu lil Brighton dan il-weekend forsi b'mod kontroversjali wkoll, però nexxilhom jerbħu lil Brighton ukoll. U hija xi ħaġa allura rridu nqogħdu dejjem attenti għaliex faċilment jistgħu jinbidlu l-affarijiet. Bħala prestazzjoni kontra l-Everton naħseb illi l-logħba setat kienet l-ewwel ħaġa naħseb kienet prestazzjoni tajba ħafna, ġifieri kemm ġiex logħbiet naħseb rajna prestazzjonijiet aħjar mill-United meta tikkumpara mal-aħħar prestazzjonijiet li rajna fosthom il-logħba kontra Newcastle. Forsi konna qed nilagħbu kontra opponents iktar diffiċli wkoll li tagħmel differenza kbira, però in ġenerali kien hemm ħafna titjib fil-prestazzjoni. U kont diżappuntat infatti l-ewwel taqsima kontra l-Everton kif li ma konniex irnexxielna niskurjaw iktar minn gowl. U infatti meta tanalizza kollox il-United fil-logħba kontra l-Everton kellna 29 shots, 11 shots minnhom kienu on target u toddhom kollha fl-ewwel taqsima kien hemm ħafna chances fosthom il-one-on-ones li kellu Anthony u Rashford, il-lasta vojta li kellu Van Bissaka li ma rnexxilux jiskurja. Kien hemm ħafna chances illi tibda tinkwieta tgħid nisperaw li mhux se mpattuh Ares għaliex meta tkun dominanti daqshekk kontra l-Everton trid tapprofitta ruħek. Il-gowl wasal minn Scott McTominay f'din il-partita, ġifieri forsi in normal circumstances stajt from an unlikely goal scorer, però rajnihom il-kwalitajiet ta' McTominay meta jilgħab iktar avvanzat, rajnih ma' Scotland u rajnih ukoll fil-partita tal-United, ġifieri fil-partita kontra l-Everton, kemm kellu prestazzjoni effettiva u forsi min jaf, forsi Scott McTominay jista' jkollu wkoll futur mal-United jekk forsi il-coach jikkonsidra forsi jilagħbu f'pożizzjonijiet iktar avvanzati milli forsi fejn is-soltu mdorrin narawh bħala partitari. Hija xi ħaġa li jiddeċidi ovvjament il-coach
Erik Ten Hag, ġifieri ovvjament vis-à-vis l-investimenti li se jsiru fil-klabb, jekk ħajsiru l-investimenti u kollox, ġifieri hija deċiżjoni li jridu nevalwaw, jevalwa sew il-klabb, però rajna qed naraw Scott McTominay li f'rol differenti jista' jkun ukoll ta' periklu u ta' użu differenti milli mdorrin narawh għal Manchester United. Scott McTominay infatti kieku kolli ngħid fuqu naħseb li nivvotalu llum bħala t-tieni man of the match tal-partita. Man of the match intiha lil Bruno Fernandes li naħseb li kien tajjeb ħafna strumentali bil-passes li għamel u naħseb jixtraqlu li jkollu il-man of the match performance. U reċentament kien ħafna votat, ħafna drabi rebaħaw il-man of the match performance, ġifieri nibqgħu nuru l-importanza ta' Bruno Fernandes lejn Manchester United u l-importanza tiegħu. Fit-tieni taqsima rajna l-Everton ikunu iktar inqas forsi miftuħin, però naħseb in ġenerali l-United irnexxielhom isommu wkoll ċertu konsistenza wkoll fil-logħob, ma kinux ovvjament miftuħin daqskemm kienu fl-ewwel taqsima jiena onestament kont sorpriż għaliex imdorri niġi nara l-Everton fuq Trafford illi jgħallu, ġifieri bil-mod li bdejna niftħu lill-Everton dawk il-long passes u bdejna li ġew l-one-on-ones kienet xi ħaġa impressjonanti u ma tantx hija karatteristika ta' play u ta' timijiet tal-coach ta' Everton, Sean Dyche, illi nafu kemm is-soltu t-timijiet tiegħu ikunu difficult to break down. Imma ovvjament fit-tinħab ma kienx l-istess forsi konsistenza u wieħed kien jistennija, però u hemmhekk tibda tinkwita tgħid hopefully ma mpattux qares, però mbagħad wasal il-gowl ta' Tony Martial ukoll li serħilna l-logħba li l-logħba kienet bażikament magħluqa u kienet xi ħaġa li ħadna pjaċir li rġajna rajna l-Anthony Martial back in the scoring sheet u bil-binġeri ta' Marcus Rashford li sfortunatament sofra fil-partita u dija xi oħra wkoll, ġifieri li forsi naf li kieku ħadniehom dawk iċ-chances f'ewwel taqsima minni forsi kien iservu qabel Marcus Rashford, forsi kien jevita l-inġeri, forsi ma nafx ma kienx ikun hemm daqshekk fatik fuq it-tim qed tidħol lajja fit-tim tidher u mhux last week, ġifieri l-logħba ta' qabel weġġa Luke Shaw, issa weġġa Marcus Rashford u hija cause for concern u sardu naraw il-groin injury ta' Marcus Rashford kemm bażikament ser iddum. Ġifieri wieħed probabbli jistenna li se jmissja l-logħba li ġejja kontra Sevilla, mbagħad hemm il-logħba kontra Nottingham Forest, narġgħu nilagħbu kontra Sevilla, ġifieri wieħed irid jara ovvjament x'impatt kellha din l-injury fuq it-tim. Kont qed nitkellem fuq Anthony Martial, ġifieri Anthony Martial illi issa l-injury ta' Marcus Rashford naħseb se jkun jgħid mhux probabbli, jien qed nistenna li se jkun strumentali iktar fit-tim, nemmen li għandna bżonnu l-Anthony Martial u naħseb nistennaw li narawh jibda kontra Sevilla. Il-gowl li jiskur jattini gowl kien gowl eleganti ħafna, jiena Anthony Martial fan tiegħu tal-finishing tiegħu ta' kemm nafu x'jista' joffri fit-tim, però sfortunatament l-injuries illi jkollu ħafna drabi tfisser illi ma tantx jilgħab ħafna mal-United. Ġifieri ma tantx l-istess għadni ngħid li ma tantx nara futur għall-Anthony Martial mal-United minħabba dawn il-fatturi. Però għalhekk għandek skwadra u fil-logħbiet li ġejjin Anthony Martial irid jagħti wkoll il-kontribut tiegħu wkoll. Ukoll xi ħaġa pożittiva l-logħbiet li ġejjin ukoll huma ħajkunu r-return ta' Casemiro, illi nafu Casemiro x'differenza kbira jagħmel fit-tim tal-United u apparti Casemiro wkoll rajna llum jidħol Eriksen li Eriksen huwa plejer li ovvjament l-istess, ġifieri isna mhux konna nsejnieh, imma nafu li apparti Casemiro li jieħdlulek tnejn
players influenti bħalma huma Eriksen u Casemiro li fl-opinjoni tiegħi bidlu il-fortunes tat-tim tal-United din is-sena b'dawn iż-żewġ signings hija buż kbira għall-logħbiet li ġejjin. Għaliex Sevilla, let's not underestimate them, ġifieri Sevilla huma masters fil-kompetizzjoni tal-Europa League hija li definitely jaw main objective tal-United din is-sena u anka meta ħnilab kontra timijiet bħal Nottingham Forest ukoll il-logħbiet li ġejjin u United fadlilhom naqra logħbiet tricky wkoll fosthom anke l-FA Cup kontra l-Brighton fadlina nilagħbu away ukoll magħhom fil-Premier League, jiġifieri definitely li fadal ħafna għal xiex niġġieldu. U li tara jkollok injuries bħal Luke Shaw, Marcus Rashford, imma fl-istess ħin daħlu lek players bħal Eriksen u Casemiro, qed ikun hemm il-bilanċ illi isma' dan wara kollox huwa staġun. Ma tantx is-sibtimijiet li ma jkollhomx injuries, aħna l-United maħniex differenti minn ħadd ieħor u allura ovvjament jekk qegħdin nibbalanċjaw at least ħareġ player u qegħdin jieħdlu players differenti. Ma tantx fadalli iktar xi ngħid rigward il-partita ta' Everton, ġifieri naħseb kif diġà qabel il-main point huwa kien li naħseb jibna ħafna l-prestazzjonijiet li rajna dan l-aħħar, ġifieri it gives us momentum to keep going forward. Jiena konfidenti ħafna illi f'dan l-istaġun il-United nerbħu tazza oħra u nikkwalifikaw ukoll mal-ewwel erba' jekk hux ħajkun it-tielet post jew raba' post. Wieħed irid jara ovvjament għaliex Newcastle qegħdin konsistenti ħafna u rridu wkoll kif diġà qed ma noqogħdu attenti wkoll minn timijiet oħra wkoll. Nieqaf dan il-video bl-analiżi tiegħi billi nifqu għar-riklami u nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-video. Glory, glory, Manchester United. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Belżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Il-lejla tajba ħbib tiegħi fl-Istadju Olimpiku ta' Ruma Lazio jelbu lil Juventus bi-skor ta' 2-1. Il-ground ta' Ruma dis-sena
tista' tgħid kien misħu tal-Juventus, kull meta niżlu Ruma kemm mal-Lazio llejla u anke ma' Roma il-Juventus silfu il-logħbiet rispettivi tagħhom, però il-logħba tal-lejla tħallini b'toma tassew morra. Qed ngħid hekk għal raġuni li l-Juventus prattikament din il-logħba qasma fit-tnejn. L-ewwel taqsima li kien xi ftit diżappuntanti għax kien Juventus li għadu jistennew lill-avversarji, tantu hekk li għal 20 minuta tal-logħba Lazio ma waqfux jitfu l-pressjoni fuq il-lasta tal-Juventus, però min-naħa l-oħra fit-tieni taqsima rajna Juventus iktar u iktar offensivi. Fuq din it-telfa veru diffiċli tikkummentax. Rajt Juventus li għandhom volontà, Juventus grintużi, imma l-iktar ħaġa li ddiżappuntatni llejla huwa l-arbitraġġ. Iktar meta jgħaddi żmien, iktar inkompli naħseb li hemm kumplott maħdum kontra l-Juventus. Ħaniġi għall-ordni tal-logħba u nibdew biċċa. Ma qabel bdiet il-partita tal-lejla, il-coach ta' Roma Mourinho qed jgħid li fl-Italja f'pajjiż li kollox huwa possibbli u se naqbel miegħu għax il-Juventus huwa tim li għala penalità ta' 15-il punt f'kampjonat li huwa għaddej li ma ġrax f'kampjonati oħrajn. Fil-verità jista' jkun li tiġi għandhom 59 punt. Diġà beda jitfa' in-nar fuq it-tiben kif jgħid il-Malti. Qed iħoss it-Tingiża ġejja Mourinho tar-Roma, qed iħoss it-19 ta' April ġej u prova jixel lajter għar-rivali eterni tagħhom tal-Lazio. Bdiet il-logħba kif qed Juventus ċer ma ħarġu tajjeb u ħanejda straight and plain hawn. Alexandro neffaħ l-biċċa il-mod kif qabeż. Jiġifieri jiena m'iniex nikkummenta l-mod kif qabeż, imma l-fawl u kien fawl jiġifieri li Milinkovic-Savic għamel fuq Sandro. Hawnhekk. Kieku din l-azzjoni ġrat bil-magħlub. Eżempju f'xi logħba kontra l-Inter. Naħseb it-tmiem universali tad-dinja kien iseħħ il-lejla f'Sibt Light. Però il-Juventus uraw stil li Landucci li kienet jissostitwixxi lil Allegri li ma nirridx għal din il-logħba minħabba li kellu d-deni. Aħna naċċettaw id-deċiżjoni tar-referee. Naqbel li taċċetta imma li taqla ħin kollu ġo rasek le. Għax iktar kmieni llum imbierek Alla il-Federazzjoni tal-Futbol Taljana anke neħħet video ta' Ken minn fuq il-website tagħha fejn fiha jinstemaw insulti razzisti. U fil-waqt li jien nerġa' miġdiet niddeplora dak li ġara fil-Juventus Stadium u l-Juventus ħadu azzjoni, il-Federazzjoni m'għandix saħħa li għaxġat lill-plejer tal-Juventus tieħu azzjoni kontra dak it-tim. Għalhekk nemmen li qed inħallsu prezz qares ħafna u għol immens tas-Super League. Juventus illi kif qed fl-ewwel taqsima ftit li ġej kienu brillanti, irnexxilhom iġibu draw. Permezz tal-aqwa plejer tal-logħba Rabiot li llum dak li qal Allegri seħħ għax qallu fil-bidu tas-season li qed jistenna xar goals. U l-10 goal tal-istaġun kien illum. Fit-tieni taqsima Juventus ħarġu iktar aggressivi u mbagħad b'azzjoni brillanti tal-Lazio ma' xorta nsaqsi fejn kienet id-difiża
tal-Juventus fuq il-lemin Skurja Zaccani. Minn hemm tista' tgħid rajna azzjoni, rajna reazzjoni tajba tal-Juventus. 11 il-xut kontra 9, fil-lasta 4 kontra 4, samna l-lob, ġilazju minn billi qed jgħidu li ddominaw. Ġifieri tajna daqskemm qlajna bil-Malti. U l-coach Buffu li għandhom biex jiġbor ġieħu għax jaf li kien hemm rebħa vvizzjata għal-lejla għal il-Juventus kellhom spiċċaw b'9. Żgur qed jgħid referenza għal Kwadrado illi rriskja naħseb il-lejla l-karta ħamra veru rriskja ma jesserġa nara. Però minna l-oħra il-sar li ninżalu kappell għax inexxi li leaders Napoli ġo San Paolo ġiex rebħiet fid-darbi tiegħu kontra Roma, rebaħ mal-Inter, l-Juventus u anke l-Atalanta. Ġifieri l-Lazio nsabu leha fuq mhux kombinazzjoni. Niġi għal Paġelle, Szczesny ħaqqu 6, Szczesny li ġab Mirakola Zeka, b'mod miraklu il-ballun ta' Mobile. Gatti ħaqqu 6 kellu prestazzjoni naqra inqas milli kienet kollu dal-aħħar, ma kien hemm. Bremer ħaqqu 6.5 li fl-opinjoni tiegħi kien l-aħjar difensu il-lejla u Alexandru ħaqqu 6. Kwadrado lillum f'nofs il-ground der nervus ħafna. Għala Safra u riskja kattini, ħaqqu 5 u Danilo li sostitwieħ fit-tin taqsima żgur ħaqqu 6. Faġġoli li għal ħafna ħinder mitluf telef okkażjoni kbira u 5.5 ġie sostitwit lejn l-aħħar minn Meret li mhux ħadd jaħbod. Locatelli plejer li ħolli ddiżappuntani l-lejla u 5 li minn flokku daħal Paredes fl-opinjoni tiegħi l-aħjar logħba kemm ilu jilgħab mal-Juventus. U bekk inti ħsibta. Rabiot kif tiġa Chen White inti ħsebha, Kostic naħseb għamel l-logħba tal-Juventus dan is-season 5 u għall-grazzja tal-Chiesa dan il-flokku u 6.5 x'kien ferm aħjar. Di Marija letteralment kien bħal wiċċ il-logħba, l-ewwel taqsima midfield, tieni taqsima superstar 6. L-ikbar diżappunta l-istaġun li minn Pogba il-Pogba insejt li qed ma' Juventus huwa Vlahovic li dal-attakkanti skurja 59 gol fis-Serja Taljana l-aqwa scorer serb fis-Serja Taljana letteralment huwa mitluf. Weġġa l-aksa ġie sostitwit minn Milik li Milik ma tantx mar biwis aħjar għax ħaqqu 5. Finalment Landucci ħaqqu 5.5, però xorta nepantenni li iktar nemmen li kienet logħba ta' dru. Nikkonkludi billi inkompli nikkonferma kemm huwa diffiċli bil-15 punt naslu għal post fiċ-Champions League kif xbajt ngħid kellhom bżonn jħaltuhomna lura x'kieku jtuhomna lura verament ninsabu fit-tieni post fuq Lazio. Hemm issa li irridu nistennew u naraw. Il-logħba li jmiss tal-Juventus issa hija valida mill-Europa League kontra Sporting Lisbon, nek il-Bambineri nhar il-ħamis li ġej. Jiena minn naħa tiegħi m'għandi xejn inżid nittama li kellkom 8 il-kbir tajjeb u forza Juve u fino alla fine saħħiet.
Telespettaturi tal-Kamra Sportiva, nilqakom għal programm ieħor ta' Mixzone. Sfortunatament għad ninsab ma niflax bħal l-aħħar programm li kellna tal-botta u risposta. Allura ddeċidejt naqa' min nidħol b'xandira rekordjata u nitkellem daqsxejn dwar il-partitissima li kellna l-bieraħ kontra l-Arsenal, il-leaders kurrenti tal-Premier League. Logħba kienet ferm sabiħa, logħba li s-supporter neutrali u pjaċir jara, però s-supporters tal-Liverpool kif ukoll għas-supporters tal-Arsenal ma kienx biżżejjed raġuni li kemm l-Arsenal rridu rebħa u kemm il-Liverpool rridu rebħa. Ġifieri sfortunatament Liverpool ma rebħux, l-Arsenal għamlu kollox biex jerbħu gol, ġifieri ma kienx logħba faċli għal-Liverpool, speċjalment fl-ewwel ħaf fej l-Arsenal iddominaw. Illum qed nagħmel backdrop differenti warajja biex nfakru l-Hillsborough disaster li l-bieraħ kemm il-koreografija fil-Stadium ta' Anfield u din il-ġurnata memorabbli tiġi mfakra fil-15 ta' April. Allura l-bieraħ il-Liverpool waqt il-logħba li lagħbu li ġewwa darhom għamlu dan il-mural biex ifakru id-diżastru ta' Hillsborough. Proset kbira lill-avversarji tagħna l-Arsenal fej irrispettaw il-minuta silenzju u laqqas smajna ħoss imġiddem ġol ground ta' Anfield. Rispett li ftit klabs joruna nistgħu ngħidu kull għal min ikun ħafna f'Anfield l-supporter tal-Liverpool ikollna ħafna ċens fej jibdew jgħidulna murders u dawn l-affarijiet li fil-futbol dawn l-affarijiet laqqas biss misshom jeżistu. Rajt ukoll fil-madi u social media fej rajna wkoll ġobars fej l-Arsenal supporters ukoll ġobar kwiet kbir immens fej irrispettaw ukoll minuta silenzju. Ġifieri jiena l-isħabi tal-Arsenal u supporters ngħidulhom proset kellu bżonn supporters oħra jimxu fuq il-passi tagħhom. Niskuża ruħi għal kif qed nitkellem, però kif qedtilkom għadni ma ġejtx ftiegħi. Nibda billi nikkummenta dwar il-logħba tal-bieraħ, riżultat ta' 2-2, riżultat li kieku waqgħu kisersi u però kieku ġraw ħafna affarijiet, ir-riżultati jaf kien ħafna differenti. Però fl-aħħar mill-aħħar kien riżultat ġust u kien punt importanti wkoll għall-Arsenal aktar milli għalina aħna issa tista' tgħid. Wara d-disappunti li kellna f'dawn l-aħħar 3 logħbiet, il-Liverpool tista' tgħid huma barra mid-tellieqa żgur għalkemm matematikament m'għadix mhux impossibbli, però huwa diffiċli ħafna lil Liverpool nidħlu mat-top 4. Ma kienx staġun tagħna, staġun hemm ħafna momenti diżappuntanti u forsi kienet ukoll xi naqgħat traskuraġni tagħna bħala skwadra fejn qasna nidhru f'ċertu momenti. Il-bieraħ l-Arsenal fetħu l-iskor huma l-ewwel fejn kien żball mid-difiża fejn Virgil van Dijk ta' assist lil pratikament il-Martinelli għamel żball kbir Virgil van Dijk u iċ-ċans u skorja u tefa' lill-Arsenal fil-vantaġġ. Kien ukoll mument ieħor fejn il-weakest link kienet id-difiża tal-Liverpool fejn min-naħa tar-right tad-difiża min-naħa ta' Trent Alexander-Arnold, Martinelli ma jħux ċans jikkrossja u b'daqqa ta' ras tajba Gabriel Jesus iġġib l-iskor ta' 2-2. U hemmhekk kellna momenti fejn stajna wkoll rajna il-Virgil van Dijk seta' immarka aħjar il-Gabriel Jesus. Nistgħu ngħidu wkoll hemm li wara lajna tieni gol il-Liverpool is-soltu, iddeċidejna li nqumu. Qomna naqatar tal-logħba u spiċċajna l-ewwel taqsima bl-iskor ta' 2-1 fejn Salah naqqas id-distakk għad 2-1. Xi ħaġa fil-half time intqal żgur u l-Liverpool nistgħu ngħidu li bdew it-tieni taqsima billi jiddominaw kontra l-Arsenal
U wkoll għamlu l-aħjar li setgħu u werew li rridu jġibu riżultat. Rajna ċertu substitutions, rajna logħba kbira ta' Konate għalkemm fl-aħħar falla ċans kbir. Ramsdale għamel dak kollu li seta' u kien is-salvatur tal-Arsenal il-bieraħ biex ma ngħidux ukoll kien il-man of the match. Salah kellu mument disappuntanti fejn kien hemm il-penalty li fallih, it-tieni penalty fila li falla wara l-aħħar penalty li falla kontra Bournemouth. Huwa mument fejn Salah meta jkun hemm ir-Ramadan hekk min jista' jiżbranka meta kellna mal-Leicester u fellejna l-penalty kontra l-Leicester. Dawn iż-żmiet dejjem ikun qed naqa' mhux 100%, però xorta waħda wieħed m'għandux jinsa l-mumenti u l-kontribut li jagħti Mohammed Salah. Rajna ċertu sostituzzjonijiet li ranġaw il-forma tal-Liverpool bieraħ fejn Thiago rġajna rajnieh wara żmien twil assenti ħapost Curtis Jones. Il-klassi ta' Thiago Torik kemm qaqqat aktar nofs u ħoloq ċertu aktar chances. Rajna Fabinho Thiago Henderson fin-nofs, rajna tista' tgħid it-titolar tal-midfield tagħna. Rajna futbol sabiħ u wieħed ma jinsiex li meta naraw ċertu futbol sabiħ hekk nibdew ngħidu għax qegħdin ukoll forma tajba tat-tim fejn naraw ċertu availabilities tal-players. U dik li kienet waħda mill-affarijiet li dal-istaġun inqasna ħafna fejn kellna nbirdlu ħafna mill-players ċertu logħob minħabba nuqqas ta' players li kellna mhux available. Waħda mir-raġunijiet main kienet l-injuries. Rajna wkoll Trent Alexander-Arnold li f'ċertu mumenti beda jitla f'nofs il-ground u beda jokkupa pożizzjoni fil-midfield u hemmhekk rajna wkoll Trent Alexander-Arnold ħafna aħjar. Xuttit minn barra kaxxa, assist fil-kaxxa diretti fejn beda joħloq chances created kienu aktar għoljin u fil-fiat t-tieni ħaf kien wieħed mill-iktar chances created għoljin tul dal-istaġun fost it-timijiet kollha. Rajna wkoll li l-Konate kif qedtilkom aktar kmieni kien wieħed mill-pilastri ta' wara l-bieraħ u Virgil van Dijk fit-tieni taqsima kien kemm xejn aħjar fejn għen ukoll it-tim. Biex ma ninsiex ngħid li l-bieraħ ukoll fit-tieni taqsima inqala Diogo Jota, daħal Darwin Núñez, rajna Roberto Firmino li daħal li wkoll bil-possess fil-ballum saqajh jagħmel differenza kbira u jkun f'ċertu pożizzjonijiet li huma ta' ġid. Fejn it-tieni gol li kien hemm tal-Liverpool ġie minn pożizzjoni fejn Trent Alexander-Arnold jingħadmek Zinchenko assist perfett, daqqa ta' ras perfetta u Ramsdale u ngħid l-ebda l-gowler ma seta' jġib dik id-daqqa ta' ras. Il-Liverpool abu ħafna ħafna, ma kienitx logħba sieħa tal-Liverpool, il-mertu tal-ewwel ħaf għandu jmur għall-Arsenal fejn ħadu ċ-chances tagħhom u ċ-chances li ħadhom suhom punt. Punt importanti biex ikomplu jiġġieldu għall-Premier League. Rajna mument kontroversjali wkoll kif spiċċa l-ewwel ħaf fejn Andy Robertson ingħata mar biex jitkellem mal-linesman, forsi biex jipprotesta waqt xi mument tal-partita fejn dan ma qabilx fuq xi ħaġa u bħalma jagħmlu ċertu posta players li mor jikkomplejnjaw fil-half time jew fil-full time whistle. Andy Robertson mar biex ikellem lill-linesman, il-linesman jolli deħ daqqa ta' minn kep jorqod l wiċċu. Dawn affarijiet mhux aċċettabbli, jien kont wieħed minn dawk il-players fejn wieħed minn dawk is-supporters li meta players tal-Liverpool żbaljaw ċertu ġibgħa tagħhom kont ngħid li żbaljaw. Issa ġifieri għax plejer jagħmel ħażin intuh nistospendewh, imma linesman nemmen li għandu jiġi sospiż u hekk hu illum il-Konfederazzjoni konfermat li sakemm jiġu magħluqin l-investigazzjonijiet mhux ħajkun qed jipparteċipa fl-ebda logħba tal-Premier League qabel ma tingħalaq l-investigazzjoni u jkun hemm konklużjoni ta' x'ġara u ma ġarax. Jiena mumenti bħal daw jiddispjaċini ħafna li se taġġat il-ebda tim. Jiġifieri se taġġat l-avversarji tagħna m'għandux ikun. Dan mhux aċċettabbli u nibqa' ngħid li referees fl-Ingilterra qed ikomplu jiddiżappuntaw f'ċertu mumenti
importanti bħalma kien hemm diżappunta oħra f'ċertu logħob tal-Premier League dan il-weekend. Jiena xorta waħda ngħid proset il-Gunners jalla jieħdu l-lig għax ħaqhom ifakruni ħafna fl-iskwadra li kellna aħna meta ħadna l-lig hemm determinazzjoni ta' kbira għalkemm bid-differenza li aħna meta konna nkunu fuq l-ewwel post. L-Arsenal naqsu milli iġibu dik ir-rebħa li setgħu faċilment ġabu u huma wkoll naqsu bħalma qasna aħna milli ikunu kawti f'ċertu momenti. Bħala mentality naħseb għad fadallhom ħafna l-Arsenal, però nemmen li jekk ikunu konsistenti fil-logħob li ġejjin u jġibu riżultat f'kull logħba ġifieri rebħa f'kull logħba u hekk għandu jkun jerbħu l-lig. Tgħidu li proset bravu. Il-konfront dirett l-iktar huwa importanti huwa kontra s-City u kif nafu s-City għandhom squad kbira u mhux ħajamlu minn kollox biex jerbħu staġun ieħor. Nafu aħna supporters tal-Liverpool is-City x'huma kapaċi jagħmlu sal-aħħar minuti tal-istaġun. Jiena wkoll hemm nixtieq ngħid lis-supporters tal-Liverpool dal-istaġun ta' jispiċċa, hopefully konna naqqa signings importanti fej aħna nkunu ġibna aktar forsi players oħra. Jidher biċ-ċar li Klopp qed jindika li ħajkun hemm ċertu changes fis-skwadra ukoll ma ninsewx lis-supporters tal-Liverpool speċjalment li aħna meta rridu nilagħbu u ħafna mill-affarijiet kienu għax kellna ċertu naqqasijiet plus hekk kien hemm ċertu naqqasijiet ukoll mill-management u mill-leadership tat-tim. Jiġifieri kollox ma kollox kellna staġun disappuntanti narraw x'ħajġib l-istaġun li jmiss u nisperaw li nibnu nirranġaw fejn dak il-bżonn għax issa nemmen li l-istaġun li jmiss ħajkun l-iktar staġun diffiċli fil-Premier League. Kulħadd ħajkun irid jipprova jirranġa. L-Arsenal jekk jieħdu l-lig ħajjippruvaw ikomplu jibnu fuq dak li jagħmlu, jekk ma jieħdux il-lig they're going to come back. Il-United qed naraw fejn huma sejrin, iċ-Chelsea żgur mhux ħajkollhom staġun ieħor diżappuntanti u aħna l-Liverpool irdu nkunu hemm biex ninsew dal-istaġun orrendus li kellna. U is-City jibqgħu is-City u jkunu hemm kull staġun. Jiena nixtieq nalaqgħu u skużawni nerġa' ngħidilkom hekk forsi ma ftehmx tajjeb il-ħin kollu, però għandi naqta rieħ li tagħni naqa' kedet mhux ħażin. Jiena hemm di l-ewwel darba li ħanagħlaq naħseb fil-programm Mixzone l-episodju tal-lum daqt jitla fuq YouTube biex ikunu jistgħu segwuh dawk l-individwi li ma kienux kellhomx ċans iduru ġewwa jaraw il-programm live tal-lum. Il-logħba jew il-programm li jmiss tal-Mixzone ħajkun hemm magħna l-editur Antonello Bela, wieħed mill-ikbar supporters tal-Inter fejn ħajkun qed jagħti l-analiżi tiegħu u kemmtejn mill-logħba taċ-Champions League kontra il-Benfica fejn l-Inter ħajkun qed jilagħbu barra minn darhom u l-aħħar mhux l-inqas nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tagħna The Barber Room u żewġ sponsors ġodda li naqdu magħna tal-aħħar fosthom Għall-Pjazza u Your Essence Beauty. Jiena ngħidilkom grazzi tal-li segwejtuna u jalla nkun nista' iħossni aħjar biex nitkellem fil-programm ta' Mixzone fejn nkun qed nagħti l-opinjoni tiegħi għall-logħba tal-Liverpool li jmiss. Lis-supporters tal-Liverpool u lis-segwaċi tal-Kamra Sportiva dejjem ngħidilkom you'll never walk alone u grazzi tal-li segwejtuna. Thank you.